Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kompla jkun skorrett dwar l-IVF meta tenna li koppji Maltin qed imorru jagħmlu l-proċess barra minn xtutna għaliex tiġihom irħas. Dan għalkemm il-proċess tal-IVF jingħata kollu kemm hu bxejn f'pajjiżna u l-koppja tħallas biss għall-mediċina. Iżda meta affaċċjat bil-mistoqsijiet tal-ġurnalisti it-tnejn filgħodu huwa kompla jtenni l-iskorrettezzi tiegħu. Imorru għal diversi raġunijiet fosthom l-ispejjeż imma fosthom ukoll minħabba għall-ispejjeż ukoll imma fosthom irħas barra, irħas l-IVF barra. Waqt intervista l-ġimgħa l-oħra, Bernard Grech kien diġà tenna b'mod skorrett li l-koppji Maltin imorru barra minn xtutna biex jagħmlu l-proċess tal-IVF għax tiġihom irħas. Dan b'kuntrast qawwi mar-realtà, kif pajjiżna l-istat jerfa' l-ispiża ta' bejn 10,000 u 13,000 euro għal kull proċess. Iżda għal Bernard Grech il-proċess f'pajjiżna mhux jingħata b'xejn. Naf ukoll li għandek kwantità kbira ta' koppji li qed imorru barra minn pajjiżna biex qed jieħdu trattament. U li qed jieħdu sbriga li jmorru barra minn pajjiżna biex jieħdu trattament hija ċara li sfortunatament f'pajjiżna mhux veru li dan it-trattament qed jingħata b'xejn. Wara dawn id-dikjarazzjonijiet żbaljati, id-deputat Prim Ministru Chris Fearn kien irrimarka kif il-koppji li jagħmlu l-IVF barra minn Malta huma dawk li jkunu jridu jagħmlu t-testijiet tal-PGD. Dan wara li l-Partit Nazzjonalista kien oppona li l-liġi tal-IVF pajjiżna tippermetti li jsiru dawn it-testijiet f'Malta. Ikun hemm xi koppji li jridu jmorru jieħdu l-IVF barra għax il-liġi Maltija ma tippermettix ċertu proċeduri fosthom il-PGD u fosthom illi aħna l-embryo freezing nillimitaw għal numru żgħir ta' embrjuni. Il-persuni, il-partit illi kien kontra il-PGD u l-embryo freezing kien il-Partit Nazzjonalista. Meta mistoqsi x'se tkun il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista jekk tkun preżentata emenda biex ikun permess il-PGD u għalhekk l-ebda koppja Maltija ma tiġi bżonn tagħmel l-IVF li lin minn xtutna, Bernard Grech ders komdu. Wara li ripetutament kompla jipprova jaħrab il-mistoqsijiet ta' One News, fl-aħħar spiċċa kellu jgħid li dwar il-PGD il-Partit Nazzjonalista għad m'għandux pożizzjoni. Imorru barra mhux għax irħas, imorru barra ħabba l-PGD. Ippermettili qed inkellem is-sinjur. Għax qed tkun żlejali fuq din, Dr. Grech. Qed inkellem is-sinjur. Ġurnalist ukoll qed tagħmel mistoqsijiet tiegħi follow-up question dik jgħidula. Emendi speċifikament fuq il-PGD. Bħala partit, x'inhi l-pożizzjoni ta' Niddiskutuhom u nitkellmu.